Lisem tal missiro, tal ebeno, tal spirito santo. Amen. El pace maco. Fumia ucor. Filium tal hdash tafrar. Il t'ajna bix inġeddu l'esperienza sabiha tal pellegrinaċ all'Urd. Fej fl-elf. Min 158 Bernadetta Subiru kella din l-esperienza qawwija ta' żjara tal-Madonna. Min hemmhekk ħareġ messaġġ ta' faraġġ u ta' kuraġġ għall-morda kollha. Hawnhekk hawn rappreżentanza sabiħa ta' morda ta' anzjani, ta' helpers, ta' barilieri, ta' nies li kull sena jiddedikaw il-ħin tagħhom għal pellegrinaġġ tal-Urd. Jiena nixtieq insellem ikul wieħed u waħda minnkom. Fil-fatt huwa mhux biss pjaċir għalija imma wkoll inħoss hija grazzja kbira. Li niltaqa' magħkom u niltoqgħu flimkien biex inselmu lil Marija saħħa tal-morta. Marija Makolata, imnisla mingħajr teba, taqlanna l-grazzja mingħand Alla li konna l-maħfra ta' dnubietna. Nistqarr l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Li jiena dnibt ħafna bil-sib, bil-kliem, bil-emi u bil-ħallejt mirjieti tiegħek tiegħi, tiegħek tiegħi, bl-akbar tiegħek tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġel Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna li jiena Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għall-ħajja ta' dejjem.
Deus Rex Celestis, Deus Pater Omnipotens. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Afmana bnedmin dajfa. Biex aħna namlu t-tifkira tal-Verġni Blateba u Malla Marija bil-għajnuna tat-talb tagħha, nintrefu minn ħżunitna u naħixu ħajja qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu sidna li għalla, u miegħek jgħixu jsalta fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għari mil-ktib tal-profeta Eżajja. Ifirħu lil-Ġerusalem u tennew biha intom il-kol ħbieb tagħha. Aqbżu bil-ferħ intom il-kol li qsamtu sweet il-qalb magħha. Hekk intom terdew u tiġbgħu minn sider il-faraġ tagħha. Terdew u titgħaxqu minn sider is-sebħ tagħha. Għaliex dan jgħid il-Malej, arani se nifrex fuqha is-slim bħal xmara u bħal xmara tfur il-ġid tal-ġnus. It-trabi tagħha fuq id-dirajn jintrefu u jżelu bihom fuq irkobtejhom, fuq irkobtejn. Bħalma hom tfarraġ lil bina hekk jiena nfarraġ lilkom u f'Ġerusalem titfarġu, taraw u tifraħ qalbkom u għadamkom bħal ħaxixa ħaddar u jarfu fil-qaddejja tiegħu Ejt il-Mulej, ejt il-Mulej. Il-kelma tal-Mulej. Il-ħajr lill-Alla. Psalm responsorjali. Inti l-ġieħ tal-poplu tagħna. Inti l-ġieħ tal-poplu tagħna. Imbirka inti o Virġni mill-Mulej Alla l-għoli fuq in-nisa kollha tal-art. Imbirek il-Mulej li ħalaq is-sama u l-art. Inti l-ġieħ tal-poplu tagħna. Għax il-Mulej huwa kabbar lek ismek. Hekk li l-bnedmin qatt ma jiqfu jfaħru u jfakru dejjem il-qawwa lill-Mulej wara bik. Inti l-ġieħ tal-poplu tagħna. Alleluia.
li jemment li seħ kun mant għalilek minnaħa tal-mulej. Alleluja! Għanem l-Evangelju skont San Ġwan. Gloria lilek mulej. B'dak iż-żmien sar tieġ f'Kana tal-Galilija kwom Ġesu kien qed hemm. U kien mistieden għat-tieġ Ġesu wkoll u d-dixxipli tiegħu. U billi ma kienx fadal iżjed imbit, Ġesu qalklu m'għandhomx imbit. Ġesu qalilha aħna x'għandna x'naqsmu mara. Sija tiegħi għadha ma waslitx. Ommu qalet lill-qaddejja. Kull ma jgħidilkom għamluha. Issa kien hemm sitt ġarar tal-ħaġar imqiegħda hemm għall-ħasil rituali tal-lut. Kull waħda minnhom tesa' xi 20 jew 30 gallum. Ġesu qal lill-qaddejja imlew il-ġarar bl-ilma. U dawk imlewhom sa xfar. Imbagħad qalilhom issa ħudu minnu u newluh lil dak li qiegħed joħseb il-mejda. Huma marru u tawulu. Dak li kien qed joħseb il-mejda sejjaħ lill-arus u qallu kulħadd l-imbit it-tajjeb iservi l-ewwel meta mbagħad ikun ħadhom iġibu dak li hu tajjeb inqas. Imminn tirfajt sissa l-imbit it-tajjeb. Dan l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu, Ġesu għamlu f'Kana tal-Galilija u wera s-sebħ tiegħu. U d-dixxipli tiegħu emnu fih. Il-kelma tal-mulej. Tifħid li jdek Kristu. L-ewwel qed nixtieq nirringrazzjakom ħafna ta' din l-opportunità li niltoqgħu fil-Festa tal-Madonna tal-Word. Il-profeta Isaija fl-ewwel qari li smajna llum jgħidlek: ifirħu lill-Ġerusalemm u tennew biha, intom il-kol ħbib tagħha. Aqbżu bil-ferħ, intom il-koll li qsamtu swit il-qalb magħha. X'jallimna dan il-vers mill-kap 66 u għal-vers 10? Ġerusalemm li hija il-belt tal-mulej, li hija belt is-sliem, għandha wkoll il-momenti ta' swiet il-qalb tagħha. Bħal ma jkollu kull marit, bħal ma jkollha kull marida. Nistgħu ngħidu lill-mart, jekk aħna ma jkollniex wens speċjali, l-ewwel li affettwalna huwa il-moħħ u l-qalb tagħna. It-tabib jgħidlek: ħabib, għandi aħbar ħażin għalik. Sinjura, m'għandniex aħbarijiet tajba. U ġismek jiksaħ,
iqum xewk xewk. Ma tkunx taf se taqbad taħmel bik innifsek. Iwa lili, iwa essa. U jinxamilt iżjiet jewar minn ħaddieħor biex missni din ix-xorti. Mal-Mart hemm ukoll id-depression. Ta' min jara l-saħtu tejb ġurnata wara l-oħra. U aħna wkoll meta tolqotna din il-ħaġa jew tolqot il-xi ħadd qrib tagħna ngħaddu minn din l-esperjenza ta' swiet il-qalb. Il-Madonna bħallum deret lil-tfajla marradija. Mażlix tfajla tas-sinjuri jew b'saħħitha jew intelligenti ħafna. U Bernadette Subiru kienet tajt jiena minn ħadd speċjali. Meta wara l-esperjenza tal-Lourdes bdiet il-vokazzjoni tagħha bħala soru, xi ħadd qalilha isma qed ibiegħu r-ritratti tiegħek għal ħabba. Qaltilhom niswa daqshekk jien? Qaltilhom ma naħsibx ta'. Mhux għax kienet trid tarmi lilha nnifisha imma kellha dan l-erf li tirrealizza ċ-ċokon tagħha. U peress li l-laqgħa tagħha ma' Marija kienet laqgħa vera u hi ltaqgħet mas-Sinjura li hija l-eżempju tal-umiltà, Bernadette qatt ma ssupervjat. U meta lill-Sinjura kif kienet tajdila dik akero kwella li dik qaltila jien ma wedekx li tkun ferħana fid-dinja ta' hawnhekk imma fid-dinja l-oħra. Dawk il-kliem personali Bernadette semagħhom u emnitom. U f'din id-dinja minħabba l-marda kifra tat-tuberkulożi sofrit ħafna. Sofrit ukoll kif tafu is-swiet il-qalb tal-ejra ta' sħaba. Ifirħu lil Ġerusalem. Allura dan il-ferħ min fejn ġej? Tgħidu li jiena li qiegħda f'dan is-salib, kif sensib il-ferħ? L-ewwel nett it-talba tiegħi li nagħmel fuqkom hija li ssibu ħbieb ta' vera. Tennew biha intom il-koll ħbieb tagħha. Kemm ħaġa sabiħa li anke fil-Mart insibu ħbieb ta' vera li kelmuna ċar il-pilloli ħadthom inti u bdejtu t-tabib jew iridu nibqgħu nagħmlu ta' rasna bħallik ikum maġranna xejn. Inti qed tistrih biżejjed qed tieħu paċenzja anke bisħabek. Persuna ħabiba vera tajdinna wkoll il-verità. Imma persuna ħabiba tfakkarna wkoll fis-sabar u l-ferħ li jġi bis-sabar. Min jitgħallem il-paċenzja ikun tgħallem iċ-ċavetta tal-għena. Għaliex inti titgħallem tuħu paċenzja bik innifsek, bl-oħrajn
Uħan jidu għakifini, anke bil-mulej, għax kultant tiġbidlu l-libsa l-mulej, u tejti madan għattarrax, ma jriċi sma t-talb tijaj. Kull meta titolbuħ il-mulej, u l-marit li l-mulej jitolbu l-ewenet il-fejqan, għajdu lu imma mux kif irritin, kif dritinti. Palma għallu ġesu flor tal-ġetsemani. Mish talba faċli. Għax aħna l-mulej inkunu rridu li jagħmel ir-rida tagħna. Mhux li aħna nagħmlu ir-rida tiegħu. Santa Katerina ta' Siena kien ikollha l-witch title għamel l-irrid jien. Għax jien irrid dak li trid inti. Imma din talba jibsa. Ħanerġgħu nirrepetuha. Santa Katerina ta' Siena il-Ġesu kien qed tajdlu għamel l-irrid jien. Għax jien irrid dak li trid inti. U allura aħna nitolbuh il-mulej. Biex jagħmel ir-rida tiegħu u nitolbuh li norbtu qalbna mar-rida tiegħu. Min isib ħabib jew ħabiba vera, isib ukoll il-wens li jkun jista' jitkellem fuq id-dulur li żjed personali tiegħu. U għalhekk dawn il-kollokji intimi jafu jkunu wkoll għajn kbira ta' paċi. Bernadette sabet support kbir fi ħbieba u anke f'omma. Kienet tista' titkellem mal-mama tagħha, volja kienet ta' disċiplina l-mama ta' Bernadette. Kella raġel li mandurajx bid-deb għax minn xogħol jidħol u minn xogħol joħroġ u daq il-ħabs ukoll. Imma baqgħet il-mamma ta' Bernadette baqgħet bniedma ta' disċiplina. U fiha Bernadette subiru sabet support kbir. Bħalma sabet support kbir ukoll dik is-sinjura ħelwa li kienet tidrilha fil-grotta ta' messa bjej. Il-messaġġ ma kienx għaliha, imma lill-qassisin, lill-midinbin, lilna. Kienet ukoll stedina biex aħna niftakru fil-mahmudija tagħna bil-ħasil fl-ilma tan-nixxija. Kienet stedina biex aħna nieklu il-ħaxix mor tal-penitenza. Imma kienet stedina wkoll biex fil-pellegrinaġġ tagħna inħallu ix-xema mixogħla. Dik ix-xema li tfakkarna li anke aħna mobbijin bil-Mart aħna id-dawl tad-dinja. Dik ix-xema mixogħla li natat lill-ġenituri l-parini tagħna fil-mahmudija u tfakkarna li aħna qed nilqgħu f'ħajjitna id-dawl ta' Kristu. Ħudu id-dawl ta' Kristu. Se nifrex fuqha is-slim bħal xmara u bħal xmara tfur il-ġid tal-ġnus. Dik in-nixxija li ħarġet minn taħt il-grotta ta' Massa Bjej hija dik ix-xmara ta' slim, ix-xmara ta' rikonċiljazzjoni, ix-xmara tal-għena ta' min isib il-paċi ma' Alla. Jiena nixtieq nitlobkom eżis morda, eżis anzjani, biex illum bit-talb tagħkom, bl-offerta ta' tbatija tagħkom,
tattiraw fuq il-gżejjer tagħna din ix-xmara ta' slieb, din ix-xmara ta' paċi fil-qlub. Tiltaqa' ma' ħafna nies li donnhom ma jonqoshom xejn imma m'għandhomx paċi f'qalbhom. U tiltaqa' ma' nies fil-kondizzjoni tagħkom li jedifikawk bil-paċi li hemm fil-qalb tagħhom. Il-ħin kollu jitolbu, il-ħin kollu jitkellmu fuq Ġesù u fuq Ommu Marija. Il-ħin kollu jagħtiw xi messaġġ ta' ġid. Kemm hi ħaġa sabiħa lill-marit u lill-marida isiru appostli ta' nixmara ta' slim minn fuq is-sodda tagħhom, minn fuq il-wheelchair tagħhom. Jarfu il-qaddejja tal-mulej lit qawwija tiegħu. Dan l-awgurju tal-profeta Isaija li tolbu bl-interċessjoni tal-Verġin Mqazza Marija tal-Lourdes u ta' Santa Bernadetta Subiru il-faraġġ u s-slim fuq il-morda kollha tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesù. Qaddisa Marija, omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Imħeġġin bil-kliem ta' faraġġ li Sittna Marija qalet lil Bernadetta Subiru ejjew irresqu t-talb tagħna lill-mulej bl-interċessjoni ta' Ommu Marija Immakolata. Għajjem fil-knisa tiegħek mulej dak l-ispirtu ta' mħabba u karità li huma l-qofol ta' ħajjitna fi Kristu għax bekk id-dinja taraf id-dinjità ta' wlied Alla. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Saħħaħ mulej l-impenn ta' dawk kollha li jgħinu lkull minnu fil-bżonn biex jagħmel dan ix-xogħol għall-glorja ta' Alla u b'imħabba nisranija bħala vokazzjoni. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Farraġġ mulej li l-kull min hu fil-bżonn, sabbar lill-marit u lill-minqijiet ibati. Qolli l-moral tal-familjari tagħhom billi tfakkarhom li hemm min jaħseb fihom u jieħu ħsiebhom. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Dawwa l-mulej li t-tobba fil-ġlieda tagħhom kontra l-mart huwa teħlewwa lilli dejnu lill-qlub ġenerużi tan-nersis ħalli jtaffu t-batija tal-morda waqt il-qadi ta' dmirijiethom. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Aqat mulej l-offerta ta' kull dbatija, dwejja, tiħel qalb, ma' s-salib ta' Sidna Ġesù, biex dawn iservu għal-konverżjoni ta' dinja u għal-paċi bejn in-nazzjonijiet. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Sinjur Alla, fuq l-eżempju tal-Apostlu Pawlu, għatina grazzja li nżommuk dejjem preżenti xut ta' kull ma naħsbu u ta' kull ma nagħmlu u ta' kull ma ngħidu. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbuk mulej tilqat talb tagħna bl-interċessjoni ta' Sittna Marija tal-Lourdes u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem. Bi Kristu Sidna. Amen.
issa jittellaw l-offerti u waqt il-purċissjoni jitkanta l-innu kun imbierek mulej għal-dejja. Thank you.
Itolbu huti biex il-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej jittalbu l-offerti li aħna qegħdin nagħmlulek fit-tifkira tal-Veġni Mqazza Marija mnisla mingħajr teba tad-dnub biex bihom noġbuk u jkollna l-għajnuna tat-tieba tiegħek bi Kristu sina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru kemm inti tal-għaġeb fil-ħajja tal-qaddisin tiegħek. Imma li żed illum fit-tifkira tal-Veġni Mqazza Marija aħna nfaħru l-kobor tat-tieba tiegħek bl-istess innu ta' rattil-ħajr li għamlitlek omm ibnek. Għax tassew ħwejjeġ kbar għamilt mad-dinja u xerrit fuq għall-ħnina tiegħek bla tarf meta ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddija tiegħek. U biha tnajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna, Ibni Ġesu Kristu sidna. Bejtajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkiema tagħhom ilqan itolbuk it-tifir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Għaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kuldusija. Għaddis għalet nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bagħti ħal ħobs rattil-ħajr qasa. Tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jenata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-dixxib li tiju għal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax danu għal kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa għal-dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xorġbok tilqana u nquddiemek biex naqluk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu.
niftakar mulej fil-knisja tijek mxerda ma d-dinja kolla. Aqada fil-imħabba, fil-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-isfijiet, il-saċerdoti, il-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin, dawn ħudna l-morda tagħna u l-imam din kolla. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek mulej fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqaddsa u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha. Li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk unsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jiena tal-ilek Alla missieli tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smawiet jisalt natek ikulli t-tint kif is-sema ikda fl-art ħobżna ta' kuljum matina l-lum aħfrinna d-nubietna palma naħfri l-minu ħati għalina laddaħalnix fit tiġrim izdeħlisna mid-deni eħlisna nitolbu kmulej minn kull deni għatina fit-tieboħ nina tijak il-paċi fiż-żmienna. Biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-sarfna l-qawwa u l-glorja għaldejjem. Mulej Ġesu Kristu li għaq li l-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jien trid fiha. Intli tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Mija wkoll. Agħtu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf tal-la, danu li neħid nubiet tal-dinja, ħenjien dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix titħol ta' tis-saqaf tiegħi, iżdajt biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Waqt it-qarbin se li tkanta l-innu ġejt mis-sema. Ħalmed nilkom fil-bidu, kulħadd jibqa' fejnu se jkun hawn diversi saċerdoti qarbnu. U jersqu lejkom huma. Kun hemm il-barelliere quddama bix-xema u tkunu tafu fejn hemm il-qassis. Grazzi. Thank you.
Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Spiritu Santo. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Spiritu Santo. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Spiritu Santo. Issa wara it-talba tal-aħħar, il-dami u l-barrieri jitilgħu madwar l-artar biex iġeddu il-wedid tagħhom. Nitolbu. Talbinna mulej bis-sagrament tas-salvazzjoni. Fiċċo kontana nitolbuk biex aħna li ċelebrajna t-tifkira tal-Veġni Mqazza Marija Malla mnisla mingħajr tebda teba ta' dnub, ikun jistoqilna għaldejjem il-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sinna. Amen. Maria, O Malla, U Omna, aħna ninsabu friċlej l-artal quddiem ibnek Ġesu preżenti fl-Ewkaristija. Aħna qed nofru lilna nfusna fis-servizz tal-imħabba li jħutna fil-bżonn. Nitolbuk tajna, O Marija, u nitolbuk tinterċedi għalina quddiem it-Trinità qaddisa biex tagħtina l-grazzja u l-għajnuna meħtieġa ħalli nwettqu dan ix-xogħol tagħna bħala dame u barilieri kif inuxira fil-fidi, bl-imħabba u bil-ħlewwa meħtieġa. U minnaħa tiegħek, O Marija, bieret din il-ħidba tagħna ħalli bħalek naqbel lill-mulej u lil-ħutna li jduru lejna. Kompli jieqaf ma' l-aqda tagħna biex din il-ħidma tkompli wkoll fis-snin li ġejjin ħalma għamilt fis-snin li mgħoddija. Grazzi, O Marija. Il-mulej magħkom. Ikun imbirek isem il-mulej. Issa u għaldejjem. L-għajnuna tagħna fisem il-mulej. Li għamel is-sema u l-art. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Nixtieq f'isem il-Presidenta tal-Aqda ta' Trasport tal-Morda Flurt, id-Dottoressa Marija Mejla, nirringrazzja l-Eċellenza tiegħu Monsignor Arċisqof u l-Kleru, mistednin distinti u lilkom il-koll li joġobkom tinaqdu hawn magħna dal-għodu. Il-parteċipazzjoni tagħkom timlinja biżjed entużjażmu biex inkomplu nagħtu servizz lilkom u l-qraba tagħkom. Sabiex kull sena nitilgħu nsellmu lill-Omna Marija ġewwa Lourdes. Ikun xieraq ukoll li nirringrazzja lill-volontiera tagħna li ta' kull sena bispejjeż għalihom jingħaqdu magħna biex jagħmlu dan il-pellegrinaġġ annwali possibbli għal tant morda u nies bi bżonnijiet speċjali. Bħalma ħabbarna aktar kmieni f'Jannar, din is-sena l-pellegrinaġġ tagħna se jkun bejn is-19 u l-24 ta' Lulju. L-applikazzjonijiet ikunu jistgħu jinġabru mill-uffiċċju tagħna f'129 Triq l-Arċisqof il-Belt matul ix-xahar ta' April. Kull nhar tat-Tnejn, l-Erba' u l-Ġimgħa mid-9 sa nofsinhar.
jew online billi tibatu messaġġ fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Umtal Aqda Maltija għat-trasport tal-Morda Flurt. Jew permezz tal-email info@umtalmalta.org. Din is-sena ħasnin ta' qabel il-volontira u l-pellegrini se jkunu alloġġjati f'lukanda qrib il-Gratta. Fil-waqt li l-Morda li jkollhom bżonn għajnuna se jkunu alloġġjati f'Lakej, fejn il-kmamar ikunu attrezzati bi bżonnijiet neċessarji għall-kumdità tagħhom matul il-pellegrinaġġ. Sabiex inkunu nistgħu n-organizzaw aħjar, nitolbukom tibatu l-applikazzjoni tagħkom sa mhux aktar tard mill-aħħar ta' April. Bekk inkunu nistgħu nippjanaw il-pellegrinaġġ aħjar. Il-volontira tagħna jkunu l-uffiċċju tagħna l-Belt matul ix-xahar ta' April. Kull nhar ta' tnejn, l-erba u l-ġimgħa bejn id-disa u l-ofsinhar. Barra minn dawn il-ħinijiet tistgħu ċemplu fuq in-numru 7922-6606 u tistgħu tibgħatu messaġġ privat fuq il-Facebook page tal-Aqda fejn inkunu nistgħu nirrispondu xi mistoqsijiet li jista' jkollkom. Tistgħu tiffiċinawna wara l-quddies għal aktar informazzjoni u għandna leaflet żgħira b'din l-informazzjoni li għadni kemm tajtkom. U mill-ġdid grazzi ħafna. Għaw biż-żgħir hemm min sab xin ingwanta fuq xi siġġu għaw is-sinjura ma ġenb jiġi bilek joġobkom tal-Morda. Fl-aħħar waqt il-purċissjoni se jitkanta l-innu Laudate Maria. Shame, shame.